F'nediet strateġija bilan li teleb il-mikrobi li qed jiżdiedu u li tant huma b'saħħithom li l-ebda antibiotiku ma jista' jelibhom. Fost dawn il-mikrobi hemm ewlenin fosthom l-MRSA li daħal f'pajjiżna ftit ta' snin ilu u li qed jiġi affaċċjat minn kważi l-pajjiżi kollha madwar id-dinja. Iżda mhux biss, l-istrateġija u pjan ta' azzjoni għal prevenzjoni u trażżin ta' reżistenza għall-antimikrobiċi f'pajjiżna se tara li teduka lil pubbliku sabiex jipprevjeni milli jiġi infettat b'dan it-tip ta' mikrobu. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat x'se tindirizza din l-istrateġija. Din naraw sitwazzjoni wkoll fejn inti għandek ċertu mikrobi bħal pereżempju l-MRSA li llum il-ġurnata nafu li inti għandek reżistenza għaliha, però qegħdin nikkurawha billi innaqsu transfer ta' MRSA minn persuna għall-oħra bil-ħasil tal-idejn fl-isptarijiet. Malta reġistrat it-tielet l-akbar tnaqqis fl-użu antibiotiku fl-Ewropa sa mis-sena 2016. Madankollu l-użu tal-antibiotiċi f'pajjiżna għadu wieħed għoli. Għalhekk din il-kampanja se tara wkoll li teduka kemm lit-tobba u anke l-pubbliku biex ma jieħux antibiotiċi għal xejn. Xi ħaġa li l-Unjoni Ewropea qed tqisha bħala theddida għas-saħħa pubblika. Din l-istrateġija infetħet għal konsultazzjoni pubblika sad-9 ta' Diċembru.